Mill-2013 li l-hawn iżdiedu mal-71 km ta' infrastruttura għaċ-ċikliżmu u l-mixi. Il-Gazzetta Kulħadd analizzat informazzjoni mogħtija lilha mill-Aġenzija Infrastructure Malta. Iż-żieda f'din it-tip ta' infrastruttura hija waħda sinifikanti jekk kif qabel l-2013 f'pajjiżna kien hawn biss 9 km ta' żoni għaċ-ċikliżmu u l-mixi. Aparti minn hekk fl-aħħar 5 snin minn meta twaqfet l-Aġenzija Infrastructure Malta saru ma' 48 km minn din l-infrastruttura li tħeġġeġ u tippromuovi mobilità attiva. Meta wieħed iqabbel dawn iċ-ċifri jinnota kif fl-aħħar 10 snin din it-tip ta' infrastruttura żdiedet b'7 darbiet. Fi proġetti maġġuri li minnhom tlessew ukoll fl-aħħar ġimgħat, l-infrastruttura l-użu tar-roti u l-mixi ingħatat aktar prominenza. Dawn jinkludu fost oħrajn il-proġett tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection u ftit il-bogħod il-Luqa Junction Project. B'mod kollettiv dawn jgħoddu għal 4 km ta' infrastruttura ta' dan it-tip li biha l-proġetti mhux jiffukaw esklusifikament fuq l-aċċessibilità bil-vetturi. Din ix-xejra pożittiva għal dawk li jagħmlu użu minn din l-infrastruttura mistennija tkompli tintensifika b'mod aċċellerat kif aktar kmieni din is-sena tħabbar proġett b'investiment ta' 35 miljun euro iffukati fl-intjir tagħhom biex din l-infrastruttura tiżdied fil-5 snin li ġejjin. Dan l-investiment se jara li min jagħmel użu mir-rota jew jiddeċiedi li jivvjaġġa bil-pass jagħmel dan b'mod sikur u jkollu konnessjonijiet effiċjenti b'mod partikolari f'żoni meqjusa bħala traffikużi. B'hekk jissaħħaħ l-aċċess għal dawn il-metodi notfa ta' trasport biex wieħed iżur għatta ħin ta' kwalità fi spazju ħodor. B'mod tanġibbli fl-ewwel fażi tiegħu il-proġett imħabbar se jkun qed idaħħal din l-infrastruttura minn Samizonna l-Belt Valletta u t-terminal tal-passiġġieri fil-Port il-Kbir u b'rotta li tgħaddi wkoll mill-Blat tal-Bajda. Dan ifisser 3 km ġodda għal mobilità attiva. Ta' min nisemmi li dan il-proġett qed isir minn Infrastructure Malta b'kollaborazzjoni mal-għaqda mhux governattiva Rota bilan li din l-infrastruttura tipprovdi l-akbar benefiċċju għall-komunità.